Ir-raba tal-anzjani li jinsabu f'residenza bdew jerġgħu iżuruhom mingħajr ma jkollhom ħġieġ u perspex jifridhom. Dan l-istazzjon żar Casa Arkati fil-Mosta fejn sab lil Simone Taliana, viżibilment emozjonata, tiltaqa' ma' omma l-ewwel darba wiċċ imb'wiċċ wara aktar minn 3 xhur. Tuħu pjaċir anka huma msieka wara 3 xhur. Alla volja dejjem ġejt anka meta konna barra stess, ġifieri kont nittawlilha jew minn fuq il-pont inċempilla u mill-kamra tittawwalli u nxejru l-xurxin mill-bogħod. Imma xorta iktar ma issa li fadal li nitanqu. Simone spjegat li dejjem żammet kuntatt mumma anki fl-eqel tal-pandemija u dan għen biex l-anzjana wkoll tifhem għaliex kien hemm ir-restrizzjonijiet. Once li dejjem tgħidilha x'inhu tajjeb u l-ħażin u qed tara lilek li b'sab ċertu affarijiet, ħadd taċċetta dak li hu tajjeb huwa għal kulħadd. F'din id-dar żewġ persuni biss jistgħu jitlu fl-istess ħin biex jiltaqgħu mal-anzjani b'appuntament. L-amministratur tad-dar Robert Grek spjega l-proċess li jsir ma' kull min jirfes l-adba tad-dar, inkluż lilna qabel ma saret l-intervista. Għanna kwestjonarju li qegħdin nimlew biex naraw li daw il-persuni ma kienux esposti għal COVID, qed noħdulhom it-temperatura, qed naraw li jkunu libsin jew l-maskra jew kella l-visor, qegħdin jużaw anke sanitizer għal idejhom u qegħdin jilbsu apron ħalli kemm jista' jkun nissalvagwardjaw lill-anzjani fid-dar tagħna. Żied li dawn l-aħħar 3 xhur kienu ta' sfida. Għall-anzjani kienet diffiċli. Jiġifieri għalkemm kien hemm bosta illi fehmu għal xiex ħadna dawn il-miżuri milli ma nħallux il-qraba tagħhom jidħlu għaw ġew kien hemm ħafna li fehmu. Ovvjament nies oħrajn anzjani oħrajn ma setgħux jifhmu, anke forsi jifhmu dak il-ħin imma mbagħad jinsew il-kunċett jew x'inhi ir-raġuni, ma kienx faċli. F'Casa Arkati iltqajna wkoll ma' Betty u Joseph, koppja anzjana li f'dawn l-aħħar 14-il ġimgħa kienu l-bogħod mill-familja. Xiftet jew dwejja u l-iżjed l-immissjajna li taħroġ naqra x'aħna noħorġu għal weekends u hekk ma stajniex kanna noqogħdu għaw. L-anzjan qal li qed iħares il-qudiem għall-ewwel ta' Lulju, meta r-residenti fid-djar tal-anzjani se jkunu jistgħu joħorġu. Kun naħroġ kull filgħodu, immur qudies knisja kbira, mbagħad immur nieħu kafè, mbagħad immur nimxi naqra, nagħmel is-sut li kwarta nimxi, flok nimxi hawn ġew, peress li qiegħed magħluq imxejt hawn ġew. Imma mbagħad nimxi fit-triq barra. Dik iż-żomma kelti jew il-mixi ħafna. Betty u Joseph ilhom miżewġin 43 sena u f'dawn l-aħħar xhur sabu wens f'xulxin aktar minn qatt qabel. Mod ieħor għax kollok ma xiex tajt kelma u ma tifhem mhux bħal meta waħdek inti. Iva jkun hemm in-neighbors u n-nies u jiġifieri. Imma l-familja mod ieħor ġvera. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis appella responsabilità biex kulħadd isegwi l-miżuri ta' prekawzjoni. Hemm ukoll ir-regolamenti li intom tridu tobdu, però b'sodisfazzjon ukoll ngħid li mill-ewwel ta' Lulju intom l-anzjani li tinsabu fil-homes se tkunu tistgħu toħorġu wkoll mill-homes. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.